Minkejja d-diffikultajiet li niffaċċjaw. Għandna tama qawwija li flimkien kapaċi nfasslu ġejjieni attrajenti għalik. Dan kien kliem il-President tal-Parlament Ewropew u MP nazzjonalista Roberta Metsola meta indirizzat il-folla fi ġnien Rusa tal-Mosta fejn stqarret illi għandna ħafna biex inkunu ottimisti minkejja d-diffikultajiet illi qed naffaċċjaw. Hija spjegat illi l-Partit Nazzjonalista qatt ma beża jieħu l-aħjar deċiżjonijiet u li huwa għalhekk li l-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew se jkompli bil-politika illi tagħti tama għall-futur fejn tenniet illi l-ġustizzja ma tfissirx vendikazzjoni imma għadxa sewwa u li l-poplu Malti wawċi ma għandu x'jaqta' qalbu mill-politiċi għaliex mhux kulħadd l-istess u għalhekk il-poplu għandu jingħaqad wara l-Partit Nazzjonalista għaliex il-Partit Nazzjonalista huwa l-partit tal-politika nadifa. Hija spiċċat id-diskors tagħha billi tenniet li l-Partit Nazzjonalista irid Ewropa li tifhem x'għandu bżonn il-pajjiż dan għaliex il-poplu Malti ma jixraqlu xejn ngħid l-aqwa. David Casa, l-kap tad-delegazzjoni Maltija fil-Parlament Ewropew fid-diskors tiegħu spjega li pajjiżna jinsab fi żmien kruċjali fejn tenna li l-istituzzjonijiet iridu jitħallu jaħdmu waħedhom hekk kif spjega illi issa huwa magħruf minn verament qed jagħmel il-ħsara fuq il-pajjiż. Huwa tenna li l-Partit Nazzjonalista spalla ma spalla mal-Parlament Ewropew huwa wara l-ġudikatura, ġudikatura illi qed tiġi attakkata mill-Gvern tal-Labor. Kien hawn illi spjega li issa huwa l-mument li kulħadd għandu jkun maqut wara l-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista sabiex verament il-klikka korrotta li qed tipprova taħkem lil pajjiżna tiġi meqruda. David Aġus fakkar li l-mira tal-Partit Nazzjonalista għandha tkun li tissaħħaħ il-vuċi tal-Maltin fil-Parlament Ewropew permezz ta' tielet siġġu għall-Partit Nazzjonalista. Irridu naħdmu għal Malta aħjar tenna David Aġus. Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Peter Aġus tenna li bħalissa hawn min qed jaħseb li jista' jabbuża bid-demokrazija, però b'tim imsaħħaħ fil-Parlament Ewropew, il-Partit Nazzjonalista se jaħdem biex iġib il-benefiċċji kollha tal-Unjoni Ewropea. Li Buġeja Bartolo saħa illi billi nkabru setturi ekonomiċi ġodda fosthom it-teknoloġija, il-pajjiż Malti jista' jimxi l quddiem u għatenna li pajjiżna għandu jinvesti fit-trasport alternattiv sabiex tfiq il-pjaga ta' traffiku li ħakmet il-pajjiżna. Norma Camilleri qalet li prinċipji sodi huma l-pilastri ta' soċjetà u saħqet kif Gvern Laburista poġġa prinċipji ħżiena fiċ-ċentru tal-politika illi wassal għall-imwiet u għalhekk fl-elezzjonijiet ta' Ġunju in-nies għandhom jivvutaw lil Partit Nazzjonalista illi jpoġġi lil poplu l-ewwel u qabel kollox u jwassal għal ġustizzja u demokrazija b'saħħitha. Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista l-Parlament Ewropew Louise Pulis fakret illi ninsabu fid-del ta' attakki ħorox fuq il-ġudikatura. Pulis ittenni li mingħajr ġustizzja ma teżistix demokrazija e kif appellat li l-poplu jrid janalizza s-sitwazzjoni illi qed ngħixu fiha u tenniet illi aktar minn qatt qabel għandna nkunu maqudin għall-bidla illi tant għandu bżonn il-pajjiż. Mirjana Testaferrata Denoto min-naħa tagħha spjegat kif il-politika hija għodda b'saħħitha u sabiħa jekk tintuża kif suppost. Talbet li żgħażagħ biex ma jibżgħux jersqu viċin lejn il-politika e kif illum irridu nieħdu ħsieb l-identità tagħna u dan jista' jsir aktar possibbli permezz ta' 3 membri eletti mill-Partit Nazzjonalista.